Din il-ġimgħa double marking b'differenza. Two against one. Fuq naħa, ex-player ta' Slima Wanderers, illum, prezentament, player ta' Floriana FC. Fuq naħa l-oħra, iż-żewġ titfal Halloween u mill-iktar interessanti tiegħu. Għalikom il-lejla, sinjuri nilqgħu magħna lil Ivan Woods flimkien ma' tfal tiegħu Courtney u Nicole Woods. Isem kuljum u post fejn toqgħod. Ivan Woods u noqgħod Pembroke. Jien noqgħod Pembroke, jisimni Courtney Woods u għandi 7 snin. Jien Nicole Woods għandi 9 snin u noqgħod Pembroke. Il-passatemp favorit tiegħek? Bażikament inqatta' ħin mal-familja il-passatemp tiegħi. Noħob imur Spanja biex noħob iċ-xir. Ok, tħobb is-sif mela? Jiena nħobb il-futbol iktar u l-gymnastics. Il-plat favorit tiegħek? Bħal ikel, jogħġobni ħafna l-jeans, speċjalment l-spaghetti. Spaghetti, spare ribs. X'ti preferi, is-sibt jew il-ħadd u għaliex? Skont meta konna l-lob, jekk konna l-lob is-sibt, il-ħadd jogħġobni iktar, jekk konna l-lob il-ħadd, it-tnejn jogħġobni iktar, jekk konna d-dit. Is-sibt. Għaliex? Is-sibt għax aħna fl-aħħar nispiċċaw wara nispiċċaw kważi l-iskola nagħmlu wartime craft. Jiena inħobb il-ħadd għax il-next day sa jkolli l-iskola, jiena jħoġobni ħafna l-iskola. Fiex jintor qatt matul il-ġimgħa? Uġem l-istess, ma bieħed u jħadej jisu fiex 11 nofs nofs il-lejl. U fiex jintu umla għada xoħal? 6 nofs, 7 nesquart. Fiex jintor iddu matul il-ġimgħa? Kważi 9. It-8 nofs forsi. Ok. U tqumu kmin imbagħad għall-iskola? Is-qum f'kważi fil-10 jiena qum fil-5 nofs. Tkun tqum qabel l-10 jiena Nicole, biex tqum għall-iskola Nicole. Imma x'tajm il-mammi għax kieku. Kieku tibqa' rieq. Semmi li xi ħaġa li żgur ma tikolix. Jien kollox iġobni, jiġifieri naħseb kollox lesti nipprova darbejn għalmenu, jiġifieri sa darba kollox nipprova, mbagħad wara ma nafx. Basla. Kolla ġinika. Mill-erba staġuni, li ma' ul-favorit tijak u għalix? Il-xitwa, il-sħana diqni bis, jena ġobni l-kassa. Il-sajf u rabbija. Għalxie xie ġbuk? Il-rabbija xik profjuri u s-sajf għax marunomu. Ok, u inti Nicole? Il-rabbija għax jik profjuri fuq. Wara 7 snin tarbija oħra fil-familja, tifla Kaylin. Xie fissru t-fala lik? Kollax, kollax. ċi fissru l-papa u l-mama għalikom? Min huma l-papa u l-mama? Jisom, mami u dadi zek li jħobbuna u jħobbuna għax għadu s-sib il-kejlen ħafna. Għandek xi pjani ta' s-sena 2011? Le, nħol ġurnata ġurnata u naraw kif iġi. Jina għandi pjan li nħodu pjan xi mal-familja. U jina uħol mal-familja. Inti għallim tal-edukazzjoni fizika u koll, parti inti player. Messaġġ li tfal kollha qed jaraw din intervista fuq l-importanza tal-eżerċizzju fiżiku. Eħe, naħseb it-tfal tal-iskola li jinna l-jum naħseb li ħa ngħid mhux xejn ġdid. Però l-oħrajn messaġġ huwa li jippratikaw xi tip ta' sport m'hemm xi fejn jkun il-futbol jien l-iskola tiegħi jeqerdu li biex nagħmel futbol ħin kollu futbol ħin kollu futbol. Però nifhem li hemm tfal li ma jaġgħumhomx il-futbol, jiġbuhom sports differenti u importanti li jippratikaw any type ta' sport, laqwa li jipratikaw xi ħaġa. Nixtieqkom tgħaddu messaġġ li tfal li qed jaraw din l-intervista double marking fuq kemm importanti l-eżerċizzju fiżiku x'tgħidulhom l-tfal. Dej għamam exercise. Meta tara t-television mam tgħid nabx imorna exercise u jekk ma nagħmlu xiedu mmorru għax inkella siġbitna minn wdnejna. Kemm importanti l-exercise ħafna u x'vera. Min xi xibża l-iktar Ivan Woods? Min dak li ma tafx xinu ġeja li, ġviri pratikament meta tkun diħa xaġa ġdida, dejjem ikun hemm dik l-element ta' biża, però dikha xi ħaġa li ġielek inti titħolf challenge u titħolja. Hemm xejn partikolari beżżani ngħid nibża minnha dik. L-inċertezza iktar milli biża. Min xi xibża l-iktar? Il-papa tagħkom Ivan Woods. Jadlamu fatat. Forsi l-monstri. Il-papa tiegħek dejjem il-ground dejjem warajk, tliet aġġettivi biex tiddeskrivih.
il-papa tiegħi dejti tiegħi l-kull logħba jara l-gawnġi mhux il-logħba l-logħob tiegħi biss. Huwa caring ħafna, tul supportive għax jiena kull ma kelli bżonn xi ħaġa minn dik kont żgħir dejjem is-support jani. U naħseb nervuż ukoll. Tgħidu li tliet aġġettivi biex tiddiskrivuh lin-nannu tagħkom. Biex jissapport lill-papa biex ikollu għalba tajba u biex dejjem ikunu ħobna. Għalba tajba, dejjem jissapport il-daddy u dejjem jisti l-aħja għalina u l-daddy. Semmi tliet ċewqat li għandek. Tliet ċewqat li għandi. Li nkun raġel tal-familja tajjeb, li nkun forsi ta' ispirazzjoni għal-tfal li nagħlem l-iskola u li ninkompli nitjieb fil-futbol u nkolli karriera nkompli naf il-karriera tal-futbol. Semmu tliet ċewqat li għandkom wishes. Nixtieq ikolli żiemel, pony u nishtiq noqgħod dejjem ma' aħti. U inti nikol? Jiena nishtiq li meta nikber nsir princess, li nsir palmuża ħafna u li dejjem nagħmel palma minn mammi u tati. Messaġġ lill-partitarji ta' Floriana. Biex iqbosa jemmu l-art, biex jissapportjaw lit-tim. Nifmu li meta r-riżultati ma jiġux ukoll ikun daqsxejn diżappuntat, però qed jifhmu wkoll li l-plejers nagħmlu l-għalmu tagħna u importanti ħafna nissapportjaw lit-tim u speċjalment il-President Johan Sejn. Biex jiġu dejjem u jekk jitilfu l-Floriana, they have to keep on trying so they don't lose. Okej. Nikol, inti x'tajdilhom? Ibqa' weġu għax jiskom minn għalkom il-game mija xejn. Eżatt. Fl-aħħar nett, m'istax li tfal tiegħek nikollu Courtney u bla bida dubju wkoll il-mara tiegħek Giselle. Ngħidilhom kollha li nħobbhom ħafna. L-itfal dejjem ngħidilhom biex ikunu importanti, ktar ħaġa importanti jkunu umli, biex jirrispettaw lil ħbib tagħhom l-iskola u dak ma jkunu min jintaqgħu. U biex jagħmlu l-ħajja tagħhom f'dak kollu li jagħmlu. Issa nixtiequkom tgħaddu messaġġ lill-papa tagħkom Ivan Woods u ovvjament anke lill-mamma tagħkom Giselle. Thank you daddy ta' kollox li tajtni u thank you daddy dejjem kont hemmhekk għalija. Nixtieq tkun miegħi għalija u nixtieq noqogħdu naqa' flimkien. Ivan Woods, naħseb taqblu miegħi, plejer tassew eżemplari, il-familja l-ewwel u qabel kollox. Ivan, proset unawguralek minn qalbi. L-itfal tiegħek ngħidulhom ukoll grazzi talli ħadu sehem f'din l-intervista ta' Bill-Marking unawgurawhom ukoll fil-karriera li jażlu iktar il-qudiem. Aħna niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla għal aktar intervisti. Il-lejl it-tajjeb.